Jiena mort għal-3 waqat u għażilt lilhom per se għal-fatt li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-qatni f'dal istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om, kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. L-isem tal-Missier, tal-Ibnu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nselmu l-daw kollha qed iseguna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali u l-mezzi soċjali, il-morda li qegħdin fi djarhom fl-isptarijiet u l-daw kollha qed iseguna. Nitolbu speċjalment għal paċi fid-dinja u għal daw kollha li għandhom bżonn it-talb tagħna biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija nitolbu maħfra Alla ta' kemm il-darba aħna nqas lih. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tijaj bl-akbar, tija tijaj, għalek nitlob l-imqazza Marija di Verġni, l-anġu għaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej għall-tana. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti tatina mezzi għaddisa biex sa minn dillar stess iddaħħalna f'sem fil-ħwejjeż tas-sema. Kun int li tmexxina f'din il-ħajja, wassalna f'dak id-dawl li fih inti tagħmar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Eluq il-ktib tal-profeta Mikea. Ira l-poplu tiegħek taħt ix-xettru tiegħek, il-merħla, il-wirt tiegħek, maqtuwa liha ġol foresta, fil-qalba tal-ġnejna sabiħa, jalla tira f'Basan u f'Gilad bħal fi żmien ta' dari, urina u ġobijietek bħal meta ħriġt mill-Eġittu. Minu Alla bħalek li jnaħħi l-ħażen u jaħfer id-dnub li fadal wirtu. U ma żamx il-korla tiegħu għal dejjem għax lilu joġbu juri l-ħniena u hu jerġa' jħenna lina, jixħed ħżunitna taħt saqajh, jarmi ħtijietna kollha fqih il-baħar. Ġib ruħek ma' Ġakob bil-fedeltà, bil-ħniena ma' Abram bħalma ħlift lill-missirijietna minn żmien il-qedem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. San risponsorjali nwiġbu flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej, flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej.
Bierek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha nbierek lill-isem qaddis tiegħu. Bierek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li għamel miegħek flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħaddnek bit-tieba u l-ħniena flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla għal dejjem, ma mexix magħna skont ma ħaqqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunitna flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Daqskemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk ikbira tjubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm mbiet il-vant mill-punent, hekk u jitbiet minn ħtijietna flimkien, ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-mitinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmu jgħidu, nies midimba jilqa' għandu dan u jikol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Kien hemm raġel li kellu żewġ uljiet. Iż-żgħir qal lill-missieru, Missier, għatini s-sem li jmislili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kienux għaddew wisq ġranet meta żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiegħed. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajjam tajra. Meta ħela kull ma kellu fuq dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqum qar bil-ħarrub li kienu jieklu l-ħnieżer, imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu qal, kemm lavranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xeba u jien qiegħed hawn immut bil-ġuħ. U ħanqum u mmur għand missieri u ngħidlu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed insejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-lavranti tiegħek. Qam u telaq għand missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod missieru lemħu u tħassru u bġirja waħda mar ixteħed fuq għonqu u biesu. Qallu, ibni. Qallu ibnu, Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek? Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu, Isaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xiddu wielu. Libsulu ċurket f'seba u s-sandli f'riġleħ. Ġibu l-oġol li msemmen u waqtluħ. Ħaniklu u namlu festa. Għax dan ibni kien mejjet u reġa' qam kien mitlu fuq stab. U għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa u għaw riġa lura kif wasal qrib id-dar sema daqqu sfin. Sejjaħ wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Qallu dak, hawn ħuk, u missieru qatillu l-oġol li msemmen għax reġa' kisbu qawwi u sħiħ. U nkorla ma rridx jidħol ġewwa, iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Ara, qal lill-missieru, ili dawn is-snin kollha naqdik, kelmtek ma ksirtielek qatt. U kieku qatt tajtni gidi lili biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbiebi. Imbagħad jiġi dan ibnek li belalek ġidek man-nisa sinja u lilu toqtollu l-oġol li msemmen. Qallu missieru, ibni, inti dejjem miegħi u kull mu tiegħi huwa tiegħek.
Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan hu kien mejjed u reġa' qam kien mitluf u nstab. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. X'messaġġ qawwi tina dan il-Vanġelu. Kull darba li tisimgħha din il-parabola terġa' ġeddet l-imħabba kbira u l-ħniena kbira tal-għalina. Il-missier li jibqa' jistenna u jibqa' jistenna. Aħna kemm il-darba forsi nsibu ruħna f'sitwazzjonijiet bħal mitneb, bħal dan liben il-ħali. U kultant jgħaddu diversi momenti fejn nibqa' alienat, nibqa' nfittex li l-nifsi u dak li joġobni u ma jinteressani minn xejn u lill-Alla jisni nwarbu. U donnu meta nasal fil-qiegħ ninduna u xi ħaġa tmissni biex nerġa' lura. Kienet is-sitwazzjoni ta' dan liben il-ħali. Talab il-missieru ħarab u telaq għalon it-triq, telaq u mar berbaq flusu f'ħafna divertiment. Tajjar kollox u nduna l-sitwazzjoni li jinsab fiha. Ħadd ma rid jgħinu spiċċa jira l-ħnieżer. U f'dik il-sitwazzjoni nduna kemm almenu jista' jitlob mill-ġdid il-missier biex jerġa' lura u jaċċettah bħala għaddej, mhux bħala ibnu, għax induna li żbalja u żbalja ħafna. U l-missier kif rajna, il-Vanġelu għandu diversi dettalji. Kif rajna, il-missier kienet jistennieh u malli raħ mill-mod mar jiġri xi ħaġa li mhux normali. Il-mentalità ludija bniedem anzjan ma jmurx jiġri, ma kienx normali, jiġifieri kien tant ferħan u xtaq li jingħaqad miegħu. U mbagħad meta ġie għamillu festa, l-oġol li msemmen, noqtlu l-oġol li msemmen. Xi ħaġa li kienet issir meta ħajkun hemm veru festa kbira. U veru, għalih kienet festa kbira. Libsulu iċ-ċurkett, taf xi ġifieri tajtek il-fiduċja mill-ġdid. Iċ-ċurkett kien ifisser siġġiel, tajjeb kien ifisser siġġiel tal-familja, qed nerġa' nafdak. U s-sandli xi tfisser? Tfisser li u kien ħieles, jiġifieri il-mulej, ċol dan missier ħelsu. U hekk l-istess jagħmel lilna l-mulej. Meta aħna narfu id-djufija tagħna u nitolbu maħfra. U kultant imma niġu f'sitwazzjonijiet fejn jisu naqtaw qalbna. Imma kemm ħandum nittant tal-mulej, kemm ħandum nagħmel l-istess żball, kemm ħandum naqaf l-istess ħaġa. Qisu naħseb illi m'hemmx maħfra lija għax tant qiegħed f'dan il-vizzju, tant qiegħed miġbud f'din il-ħaġa li ma nistax noħroġ minnha. Imma inti kull darba li qed tara dik, kull darba qed tara dak huwa mument li lilek irresqek iktar lejn il-mulej. Il-mulej iħobbok iktar. Il-mulej qed tagħtik il-kuraġġ u l-għajnuna biex int terġa' tqum. L-imħabba u l-ħniena kbira tiegħu hija ikbar mill-imħabba u l-ħniena tiegħek u tiegħi. Tagħna nfusna għalina nfusna. U għalhekk dan huwa mument sabiħ ħafna biex narfu mill-ġdid nerġgħu lura fih dan il-mulej u jistennina bidejh it-tnejn u jilqana u jifraħ meta aħna nerġgħu lura. Però rridu noqgħdu attenti. Hemm il-liben il-kbir u anki il-Fariżej u l-kittiba għadu jgemmu
għax dan ikun mal-midinbin u jkoll magħhom. U dak għamel l-istess Liban il-kbir, beda jgor, sewa dan beralek kollox, ħadlek kollox man-nisa ta' inżinja, eccetera. Għallu, u jiena għazgidi ma tajtni biex nifra. Kollox għandek tijak. Aħna nistaw nkunu l-istess, namlu d-dmirijiet tagħna kollha, nkunu viċin ħafna għalina, però mbagħad il-sienna ikun jibes ħafna għall-oħrajn, malajr niġġudikawhom, malajr intaqtqu fuqhom u ngħidu fuq l-oħrajn. U din hija xi ħaġa li ma nindunawx, imma jiġifieri il-midinbin mhumiex biss dawk li jagħmlu dnub kbar, imma jista' jkun jien li jkun naħseb li nkun qiegħed ħafna viċin tal-mulej u nagħmel id-dmirijiet tiegħi kollha, imma fl-istess ħin mbagħad inkun jibes anki mal-oħrajn fid-diskors tiegħi u fil-ġudizzji tiegħi. Jekk nitolbu ħafna l-mulej biex lilna jagħtina dejjem l-għajnuna u l-kuraġġ. Għal narfu li aħna l-koll midinbin, il-koll għandna bżonn il-maħfra tiegħu. U narfu wkoll li hu dejjem lest li jaffrinna, jara l-isforzi tagħna, dak l-isforz jgħinna biex nersqu aktar lejh. U nitolbu għaliex importanti ħafna biex ma nersqux fit-tiġrib. U fl-istess ħin imma narfu li l-mħabba tiegħu l-ħina kbira tiegħu hija tassew kbira u m'għandix qis. Hekk l-imħabba tiegħu li lilna timlilna l-qalbna u tferraħna u ttina l-paċi fil-qalb tagħna. Ħuti, il-missier dejjem jistenna l-ulidu b'dirajh miftuħa. Mimli fiduċja falla li ma jgħajjar il-ħadd u jifraħ meta nindmu nindirizzawlu t-talba tagħna. Għall-Knisja u l-mexxejja tagħha biex bħal Ġesu dejjem tkun dar miftuħa li tilqa' lil kulħadd, speċjalment il dawk li jħossu minbeda mwarba jew mitinbin nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għal pajjiżi u l-popli mifruda mill-gwerra u l-mibeda biex l-ispirtu tal-Liban il-kbir li jagħlaq il-qalb jinbidel frieda għar-rikonċiljazzjoni u l-paċi nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għal familji tagħna biex f'kull dar jirrenja l-ispirtu tal-missier ħanin u l-ebda membru ma jibqa' barra mill-festa minħabba r-rabja, iskiet jew in-nuqqas ta' maħfra nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għal dawk li bħal Liban iż-żgħir qed ifittxu l-ferħ f'postijiet żiena biex fl-aktar mument diffiċli tagħhom jiftakru f'imħabtek u jsibu l-kuraġġ li jerġgħu lura lejk nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Għalina biex ma nkunux bħal Liban il-kbir li jġġudika imma nifirħu b'mod ġenwin meta naraw il-proxmu tagħna jagħmel pass lejali lejn it-tajjeb nitolbu. Mulej ġeddidna bil-grazzja tiegħek. Missier mimli tiba int ma tistenniex li nkunu perfetti jew biex tħobbna, isma' t-talb li drajna li ressaqna quddiemek. Għatina l-grazzja li ngħixu bħal laħwa vera ta' xulxin bi Kristu Sidna. Amen.
Intolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex permezz ta' dan is-sagrament imqaddes ikollna l-frott tal-fidwa tagħna ħalli nrażnu l-ġibda tagħna għal ħażen u naslu għal premju tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll nerfgħu qlubna l fuq. nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddisa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġiji tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina drawit żiena terfanna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawit tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bi faħru l-kobor tiegħek l-anġli jitredu qudiemek is-setat il-kol feraħen faħruk ismewiet mas-serafin l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima kollha intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewiet. Missier ħanin, int li taħkem fuq kull seta, aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna l-ġefosna fismek. U l-kelma li bija l-bnedmin isalvaw, li jitlintat il-mitimbin, it-triq li minna jaslinna slim tijek. U missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek, int reġġajtna għandek Ġesu Kristu ibnek, li tajtu għal-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xurxin. Għalhekk aħna niċċelebraw l-bibrija miegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti. Aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana waqt li kien fuq il-mejda mal-apposti tiegħu, ħafidejh il-ħobs, radlek il-ħajr birek u qasam, taħ id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Mulej Alla tagħna ibnek, ħallina dan ir-ran ta' mħabtek għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja, nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk il-qana il-kol ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna u jżommna f'xirka waħda mal-Papa Ljun u mal-Arċisqof tagħna Charles, Isqof ġewlet jgħinu, mal-isfiet kollha u l-poplu kollu tiegħek. Għamel li l-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' dawajn taslim. Kif ġbart hawn madwar il-mejda tibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġni Mqadsa Marija u Alla, ma' San Ġusepp, mal-qaddisin kollha, hekk jiġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġensu ta' kull il-sien, biex jissibu fl-imkien faqda sħiħa bejnietom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem, dinja ġdida fejn tiddi l-milja ta' slim bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox li kien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mal-lem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew ta' mawlena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrid fiha tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkellma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. It-qarbina mqazza li għamilna mulej twassal ħidma tagħha fil-qiegħ ta' qalbna qawwa kbira timlina b'kull ġid. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà tat-Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta.
Fisem tal-Missier, tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smattab tagħna l-esejn waqaf magħna glorja l-Missier l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo rina l-inti jomna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twiled għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, ħelisna min-nar tal-infern u l-ġenera l-erwieħ kollha u speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. L-ewwel misterju tal-fer ta' l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missina li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina inti jomna għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twiled għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenera l-erwieħ kollha speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Tieni misterju minn tal-fer ta' Sidna Marija Marit iż-Żura qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa imberk il-frott tal-ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma talbtan ġesu li twilitarina tikun nidem bħanna. Oġu tijaj għafrinna d-nubietna, ħlisna minnar tal-infern. Kull ġeneru kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Tilet misterju tal-fehm ta' Surtan Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Is-sirna li inti bismawiti taqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma talbtan ġesu li twilitarina tikun bridem bħanna. Oġu tijaj għafrinna d-nubietna, ħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erwih kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħinna tijak. Firawa misterjum tal-feh ta' Sitna Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom Ġesu fit-tempju. Missina li inti bismawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija, bil-grazzja mni għal-mulejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija
fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma talbtan Ġesu li twilet għalina l-tikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj, jaffrinna d-nubietna, ħlisna minnar tal-infern, u l-ġenel erbuħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħna tijak. Fil-ħamsa l-ħar misterju tal-fer, Santa Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu wara 3 ijiem sabu fit-tempju d-disputa mad-dutturi. Missina li inti fismewiti tqaddes ismek tiġi salit natek kulli tretint kif fissemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkinti fost nisa bek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħlewa ta' matana. Slima lik li jekinajtu xaħna turufnati li tefa, jek it-nidu aħna li nibku nofqu f'dan u ta' dmuħ. Ejja mela fuq tatana, daw għallejna, daw klajnejn tijeku tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesu fl-timbirek tal-ġuftijek, u ħnina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Nissiena li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi salit natek kulli tritint kif fissemek da fl-art.
ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mni għal-munejmija, kim berkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria l-Missi l-Liban u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal btana. Is-sieta nalna. Ħenna lina. Benalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddisalla. Ħenna lina. Jeta mqazza l-wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok knina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Biru tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Mara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Mara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Mara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. L-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek ma li Alla nitolbuk il-grazzja. Li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu l-ġisem bl-interċessjoni tal-Maqza Verġni Marija, nkunu meħlusin mid-dwejaq tissa. U ngawdu l dejjem fi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa biex inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa tal-Alla il-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena. L-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Hija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Bastian Martri. Itlob għalina. San Tirrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Għaddisin kollha tagħna u protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U għallek dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina tolbu jimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ekk nħossu fina bleda dak repetina l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirom ta' Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u mukolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek għalla flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.